Ħafna mit-turisti li jidħlu fil-port il-kbir permezz tal-cruise liners qed jerġgħu jiġu lura Malta biex igawdu iktar lil pajjiżna. Osserva dan il-konsulent tal-ivvjaġġar Joe Borch waqt li flukanda ewlenija fil-Furjana ittellet il-fira tal-cruises MSC. Dan għax permezz tal-cruise liners it-turisti jkollhom ċans igawdu lil pajjiżna għal ftit sigħat biss. Jieħu toma tajba mill-ewwel ta' Malta, veru jagħmel pinsijat biss Malta fl-ewwel ġurnata li jkun ġie hawnhekk, ma ħafna minnhom jew qegħdin jażlu li jibqgħu 4 tilili, 5 tilili żejda f'Malta. Allura jagħmlu dak li sejjaħ il-fly and cruise. Inkella mbagħad jerġgħu jitħajru għal vaganza itwal ta' 8 ijiem hemm minnhom jiġi 15-il ġurnata biex kompli esplora aktar lil Malta u lil Għawdex. Mistoqsi dwar l-għażliet tal-Maltin li jmorru din it-tip ta' vaganza, Borch fisser kif ħafna iħarsu lil mill-Mediterran, għax fil-waqt li hemm Maltin li tilqu mill-port il-kbir, bost oħrajn jażlu li jsifru minn Malta bl-ajru imbagħad jaqbdu l-vapur minn pajjiż ieħor. Għandek il-nies li jippreferu jmorru l-fjords, per eżempju, allura jitilqu mill-Ġermani minħata l-Ġermani ta' fuq. Għandek nies oħra mbagħad li jippreferu jmorru il-Baltiċi, il-Baltic States, għandek il-fosthom St. Petersburg, per eżempju. Mbagħad għandek oħrajn li jippreferu jivvjaġġaw madwar il-vant tal-Mediterran, għandek l-Adriatiku, għandek il-Gżejjer Griegi, għandek il-Gżejjer Torok.